Satar April 2026. Ħarġa 401. Paġna 46. Meta Katerina u l-Merrill għenu lil-qabru. Kidba ta' Abner Joe Buttigieg u Dylan Farrugia. Fisem il-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Qari Caroline Vassallo. 15 ta' Marzu 2026. Aziz Djarju. Biz! Ħan rakkuntalek kif jien, Ħuti u ħabib il-Merrill għenna lil-qabru jerġa' jiltaqa' mal-familja tiegħu. Imma ħalli nibdilek l-istorja mill-bidunet. Għodwa waħda kont qed nittajjar minn fjura għal oħra, niġbor in-nektar u trab tad-dakra biex nieħdu d-dar u naħdmuh fasel bnin. Kien kmieni imma kien ġa beda jisħon it-temp u qabadni qaċċ kbir. Ftakart li fil-wiet ftit il-bot dejjem ikun hemm qadira bl-ilma frisk. U kif inkun hemm ngħaddi nittawwal ftit lil ħabib tiegħi il-qabru, il-granċ tal-ilma ħelu li jgħix fil-wiet. Huwa speċi nazzjonali ta' Malta, bħali. Kif wasalt, sibt xena li ħażditni. In-nixxija tal-ilma frisk li niftakara minn dejjem sparixxiet. U mhux biss, l-art kienet niexfa ox u l-ħdura u l-fjuri tas-soltu ma rajthomx. Ftakart fil-qabru. Bdejt ngħajjatlu u nfittxu kullimkien. Qabru, fejn inti? Jiena Katerina, ġejt nittawallek ftit. Qabru, minix narak? Fejn int? Bdejt ninkwieta ħafna, għax is-soltu x'ħin jismani nżanżan fil-wiet, il-qabru dejjem jilqani bid-bissima. Fl-aħħar rajtu joħroġ rasu minn xaq bejn żewġ ġebliet. Kemm kien imdejjaq. Tirt għal ħdeħ u staqsejtu xi ġralu. Il-qabru imnikket beda jgħidli x'ġara. Milux fil-wiet sema ħafna storbju ta' nies u makkinarji. Ra ħafna trakkijiet kbar u gafef lesti biex jibdew iħaffru. Kienu se jibnu ħafna vilel fil-wiet biex xi nies ħżiena jagħmlu l-flus minnhom. Insew li l-wiet diġà kien hemm min joqgħod fih, il-qabru fost ħafna ħlejqiet oħra u fjuri. Kemm beżam miskin lanqas laħaq niżel jafżal familtu li kollha joqogħdu fil-wiet. Il-gafef u trakkijiet bdew iħaffru, ifarku u jħarbtu il-wiet kollu. Fi ftit ġranet, il-wiet nixef kollu mill-ilma u l-qabru ma setax imur jara lill-familja n-naħa l-oħra tal-wiet. Kemm beda jibki u jolfoq miskin għax kien spiċċa waħdu minħabba l-vilel f'nofs il-wiet. Jien sewwit qalbi wkoll u meta rajtu daqshekk imdejjaq tajta li ngħinu. Bdejt naħseb bejni u bejn ruħi. Forsi ngħidlu jirkeb fuqi u ntajru in-naħa l-oħra tal-wiet ħdejn il-familja tiegħu. Imma jien fejn il-qabru ċkejkna wisq u ma kontx se nifilħu waħdi. Ġietni idea. Qedlu għatini ċans ħammur nieħu l-ikel li ġbart id-dar. Jien u ġejja lura inġib lajnuna. U hekk għamilt. Tirt lejn id-dar
u għedt lil-ħuti u lir-reġina x'kien ġralu l-qabru. Kemm kienu mdejqa b'li ġralu, speċjalment li spiċċa mifrud mill-familja u ma setax jarahom iżjed. Qed bl-idea li kelli lil-ħuti in-naħal. Ejjew miegħi ħammorru sa fuq l-irdum. Hemm insibu il-ħabib ieħor tagħna il-Merrill. Ngħidulu xi ġralu l-qabru u bil-pjan li għandi. Il-qabru ma jistax jaqsam għan-naħa l-oħra tal-wied għax minħabba l-vilel li bnew l-ilma ma baqax jinżel u l-art nixfet oxqox. Imma aħna in-naħal u l-Merrill nistgħu ntiru. Naqbduh flimkien u ntajruh għan-naħa l-oħra fejn hemm familtu. Kulħadd qabel mal-pjan tiegħi. Tlaqna nfittxu lil-Merrill fil-bejta tiegħu fuq l-irdum. Ma domniex biex sibnieh u laqana bis-soltu tbissima tiegħu. Meta qednilu xi ġralu l-qabru, tgħidx kemm tnikket ukoll. Qednilu bil-pjan li kelli u qabel minnu fih. Mill-ewwel ġiebih ġaru biex jgħin lill-qabru. Flimkien il-Merrill, ħut in-naħal u jien tirna għall-wied biex immorru insibu lill-qabru. Kemm feraħ il-qabru x'inrana il-koll lesti biex ngħinuh jerġa' jkun ħdej il-familja tiegħu. Tela fuq dar il-Merrill u aħna n-naħal badnieh kif stajna biex inħaffu ftit mill-pis tiegħu. Flimkien tirna għan-naħa l-oħra tal-wied ħdejn il-familja tiegħu li kienu qed jistennewh bil-ħerqa. Kemm fraħna x'inreġgħu ingħaqdu bħala familja. Minħabba il-vilel, il-qabru ma setax jerġa' lura id-dar proprja tiegħu. Imnalla kienu l-kumplament tal-familja li laqgħuh in-naħa tagħhom. Sfortunatament, il-wied għadu niexef sal-lum minħabba l-vilel tan-nies li moħħhom biss fil-flus. Hemm bżonn ningħaqdu tfal ħalli l-wied jibqa' għalik, għalija u għall-qabru ħalli jkun jista' jerġa' lura f'daru. Tislijiet Katerina